Mana dalle il Johnny in strada stretta con lo SEO. Con lo SEO, Ryan, con lo SEO. Niente, c'è un ragazzo con la particolare del Mattress Collection e le bestiata come col consumo del party, grazie a fatti con la Mattress Collection e lo quale sono assodda min gima al gima. Xtaqt insaqsik għaliex qed narak bil-kodba, naf li s-sodda li tfisser kodba. Mhux jien personali kodba biss, ta' ġifieri, imma iż-żgħir Alex għandu 5 snin. Fatt inti miż-żewġ għandek tifel għandu 5 snin. Ekku, ekku, l-mara vera tieħu ħsieb u hekk ġifieri tixtri lu kodba naħseb għandha xi 24 librerija. Ukoll ta'. Qed neżaġġera ma mħafna kodba. Ma sabiħa l-itfal. Kuljum Ryan filgħaxija jaqbad tliet kodba jeżlomu. Ara xi ħillew. U ridu naqrawhomlu aħna. Imma joqgħod hemm attent u hekk u mat fil-weekend. Joqgħod eżempju jażel ktieb u jipprova jaqrawhom. U hekk, u nagħmlu hekk, insomma mbagħad filgħaxija u kollek ikun hemm xi logħba futbol. Ġifieri mhux kodba biss. Diki li Lawrence jagħmel fil-fatt li jaqra l-kodba li t-tifel tiegħu, però mbagħad iżhom mal-Milan u mal-Juventus rid ngħid. U le mal-Milan. Ġieli naraw. Fil-fatt hawnhekk dum jgħu anke wara l-kwinti biex jgħatt il-logo tal-wek tal-Juventus. Tobhom ħafna l-Juventus. U l-logħba tal-Juventus biss tara jekk kulti fil-. Le, nara futbol in ġenerali, anke sports ieħor ta' ġifieri, imma l-Juventus li ġifieri. Tħossok iffissat fuq l-Juventus? Tiffissat mhux li mmur nara kull logħba barra minn Malta jeżistu dawk in-nies. Qed ikollok ukoll biex mmur tara ġifieri fil-. Ma jivvintawhom jien naf jew ifaqsuhom minn x'imkien. Hemm min imur kważi jara logħba kull ġimgħa jew forsi ħa kull xahar. Jiena m'nix daqshekk, imma nħobbhom ħafna. Ila minn ġenerazzjoni ġifieri minn żmien il-papa li jaħfirlu dejjem. Juventini dejjem. U nafu kwa li fis-sodda dil-parti toqgħod eżatt. Eħed inna. Mhux hekk, dik in-naħa ġemet ikun hemm taf kif raġel l-mara minn ġemet meta jkunu koppja kulħadd jażel il-parti fejn joqgħodu. Imma ġiet naturali jew inkella. Naħseb għax kien hawn remote tat-television hawn. Allora isti poġġi probabbli. Biex kun tista' titfi u tagħlaq u tixħala, ok. Imma minn dejjem hawnhekk. Il-bib imbagħad qiegħed in-naħa l-oħra ġifieri ma nafx għala. Imma qishha hawnhekk ġiet. Tonħol lor inti. Mara ti tissaqsi jiena ma. Immaġi li qaltlek u ejja. Imma darba fil u meta tgħidlek iddum tgħidlek eżempju tliet ġimgħat illi tkun inħart tliet ġimgħat qabel. Imma l-bqija insomma ma tantx. Ma nafx, vera ma nafx. Imma jekk nonħor tistħi tgħidli forsi. Tajjeb, aħjar. Ma tgħidlekx aħjar, però għadha petata mhux ħadd tista' tgħidlek, niggarantilek. Ġifieri la jgħaddi żmien u mbagħad tkun storji oħra. Nimmaġin. Eh naqilbu fuq Johnny issa, Johnny għandu karattru naqas għall-miskin ngħidulu għaliex. Imma fil-bidu, kulħadd beda jitħassru u xamlitlu hekk u dallum il-ġurnata rabba ċertu. Ħadet ħsiebi Odriu, l-script writer ġifieri u proset minn hawnhekk għax tatna naqra l-aħam sew biex ninterpretaw. Le, li rid ngħid iva, Johnny kellu storja interessanti ħafna fl-ewwel staġun fejn ġara li ġara insomma mal-mara tiegħu. U mbagħad isu tagħtu xeda snin hekk ngħibit u beda jipprova jiġieled naqra. Issa fadal imma naraw, forsi n-nies hawnhekk bdew ikellmuni l-ewwel jekk ikompliex u hekk imma probabbli. Johnny reġa' ta' ċans. Ija. Bil-Violet. Fija tal-ima. Fil-ħajja taħseb li għandek tagħti tieni ċans jew jekk tingidem. Ħanuża l-frażi jekk tiġi tagħmel kif. Bona volontà miż-żewġ partijiet. Għaliex m'għandux ikun hemm it-tieni ċans. It-tieni ċans qed ngħidu mhux ir-raba' il-ħames is-sitta. It-tieni ċans naħseb huwa punt ta' tluq ġdietu. It-tieni ċans. Bona volontà miż-żewġ naħat. Jekk le, jien nafu sib hobby qgħod tara l-futbol jew xi ħaġa. Tajjeb. Mela aħna ħana raw anteprima fil-fatt ta' xena esklusiva ta' x'se jiġri propju nhar it-tnejn li ġej fuq sa ta' stretta naraw flimkien. Imna la żidna ġurnata oħra. Vera kelli bżonna. Għatlek jien, u l-tfajlit l-oħra fl-ewwel jħallsulek. Tirrifjuta, xejn xejn qed inqattgħu naqgħin magħhom. Hija vera, imma stħajt ftit jien. U tkun stramba sil. Issa enjoy. Ħanajdlek, tant qed joġobni x-xogħol li għandi ftit noħorba tim li jfun iqpa' hekk. Tista, ħadd mhux idek. Ma meta mmur lura mhux jien irid nagħmlu x-xogħol, kollox ma wiċċ jibqa'. U jekk jaqa' fix-xogħol jiena ħambati. U ammettija, qed timmissja lin-nienu vera. Le, mhux nimmissjaħ. Nitħassru. Imma m'inhiex ħanaq talbi. Nemmilix darba ħajjgħidli. Biċċa llum, biċċa għada. Stampa nagħmel mid-diskors tiegħu. Ekku! Grazzi Sharpshoot Media, hemmhekk ġena rajna wkoll xena esklusiva ta' x'se jiġri nhar it-tnejn li ġejna ħanqgħu nurukom minn ġimgħa l-ġimgħa x'ikun se jiġri fuq sa stretta.
Lura, Lorenz, kif tkun behind the scenes, miwara l-kwinti, kif tkunek? Tiħu zbalji, taqbizlek? Le, taqbizli le. Jena nimmaġina kalm ħafna, ma nafx kif tkun. Ule, jena ħseb, għanzi nħu gost ma ta' jkun hemm xi xena li tkun taqbizlu, Johnny. Alright. Għax toħroġ. Għax ngħidlek għandi xi ħaġa differenti, għalfija vera relax u hekk. Ġifieri l-atturi l-oħra jgħinuk ukoll tikkalma, kultant ikollok bżonn tkun kalm qabel ix-xena, jiena ndum kultant nikkonċentra meta nagħmel xari għall-argument fuq is-set. Mhux hekk tulħin. Tulħin tiegħek. Le, le, ma noqgħod f'rokna, noqgħod f'kamra lija, nisma' daqsxejn diski u relax. Ħana dal-film għatni wara l-kwinti ta' Johnny tlaqna. Le, le, m'għandix ġuħ. Le, stenna. Kiel, diġa. ħanerġa nidħol fija. Dan. ħanerġa, ħanerġa. Jiena x. Fiġri, le, kont kont tgħidhom kollha tiġi tgħu. Le, għax kif nibda minn il-koxxa ta' ġenba. Nafu l-minnet tgħid, u attenta kif titkellem, ta'. Ħalli l-kors tieħu l-liġi b'idejha. Le, ħalli l-liġi tieħu l-kors b'idejha. Mhux. Hemmhekk rajni wkoll minn wara l-kwinti. Grazzi ħafna li kont magħna, xi ningrazzjak ħafna lik ukoll għandi xi digali. Grazzi Mattress Collection tawk ukoll din imħadda li l-water gel soap pillow ta' l-Ottagono din hija tiegħek, grazzi lill-Mattress. Okej biex tiftakar fina. Għandek ukoll Borżom li ħellu, grazzi l-Dillens House of Candy. Għandek Chorizo Snacks, grazzi l-Aquates, għandek il-fwiħa favoriti tiegħek, grazzi l-Poland Waters, The Perfumery, prodotti każamija u għandek ukoll ikel mingħand James Caterers u kif ukoll hawnhekk għandna għandek prodotti każamija tlek ukoll, mela hawnhekk għandek face and body analysis li tagħtek Antonella mill-Beauty Team. Wara dan huwa tiegħek ukoll. Grazzi, grazzi li kont magħna. Aħna minn hawnhekk ħammorru għal l-ikla tajba ma' Ġożmar u Eleanor Kassar.